Janice Patch għandha 37 sena u kienet qabdet il-vizzju tat-tipjib meta kienet żagħżugħa. Provajt darba darbtejt li darbiet waħdi qatt ma rnexxieli, so issa bżonn li nagħmel passi ieħor differenti biex nipprova naqta' s-sigaretti. Qalet li din id-darba kienet determinata li ma tpejjebx u għalhekk iddeċidiet li tinkiteb għal programm tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart. Fil-fatt irnexxa. Dis-sena kienet ma kienx faċli, mhux qed ngħid li kienet faċli mort darba u daqshekk waqaft, kienet ġifieri ilha ġejja, però kontenta ħafna li inni 3 xhur issa ma mpejjeb. Martina Portelli li tmexxi dan il-programm qalet li bħala medja madwar 300 persuna fis-sena jfittxu l-għajnuna biex jifqu jpejpu. Spjegat li l-etajiet tal-persuni li jitolbu l-għajnuna jvarjaw minn 17-il sena sa anki mara ta' 90 sena. Nikotina hija droga. Dawn is-sustanzi, dawn is-sigaretti kif ukoll il-vapes u sustanzi oħra li għandhom in-nikotina u n-nikotina hija addictive ħafna. Qalet il-programm li joffri d-direttorat huwa effettiv. Hemm ħafna nies il-biża' tagħhom huwa li ħajspiċċaw jieklu ħafna minflok ipejpu, allura dik hija xi ħaġa li naħdmu fuqha skont il-bżonnijiet tal-persuna. Hija appellat lin-nies biex jifqu jpejpu minħabba li fost l-oħrajn it-tipjib jikkaġuna diversi mart f'xi waqtiet fatali.